Għalija mux naqqa sidu, sajdu jajdu ziluk l-omur. Issa ġara, il-lejla biex taqqa tajjeb, sajd nidher fuq television, skont u jkunu jafu la ma' George. Din kienet reazzjoni immedjata ta' George Aġus, jew kif inhu magħruf ma' kulħadd bħala George tal-Mużew u George l-Annej tal-Mulej, fl-isfond ta' xnija li ħalla din id-dinja matul il-lejl. George tal-Mużew jinsab qawwi wsieħ fis-Sala San Giuseppe fir-residenza San Vincenz de Paul, war li fl-aħħar jiem kienet jingħata l-kura fl-Isptar Mater Dei, l-istess sptar li fih qatta sija twal ta' kuljum ifarraġ lil morda. Ġewun il-biraħ fil-għaxija għaw, minni maħax nisma' n-nies. Ġejjin jiġi ċaħat jara l-ċaħat għaw ġor ta' fejn u jiġu taqsu. Minkejja li għandu 92 sena, daqs li kieku għadu fi fjur zożitu, George jinsab entużjast li wassal messaġġi ta' għaqda u mħabba lil ta' madwaru. Uża dejjem il-paċenzja, tgħix fil-kwiet ruħi qatt ma tali, u meta jkollok xi kussjoni ma' xi ħadd, hekk it-tawala titwal. Hekk tqassara teqsar u tmur bil-kwiet lejn id-dar. Mbagħad tiekol u tolqot aħjar fil-għaxija u fl-ofsinhar u l-għada aktar tara ċar jekk ma jkunx ixpar. George ħadna lura għal episodju partikolari meta kellu 20 sena. Darba fost oħrajn kien għawdex, niżel qabel mal-vapur kien sorġa mal-moll u nqabdetlu l-aksa mal-ħadid, inċident li waslu biex qatta 4 ijiem l-isptar. Kemm damem għalkemm ġuħ kien joqgħod iqabbel biex iferraħ lil dawk li kienu fis-sala miegħu, xi ħaġa li kienet tniżel bissima fuq fomm il-pazjenti u tinżel għasel maqrabathom. Għalhekk iddeċida li ssir xi ħaġa ta' kuljum u ddedika ħajtu biex iżur lil morda fl-isptarijiet. Vjaġġ li waslu biex fis-snin li għaddew ingħata ġieħ ir-Repubblika u bid-bissima fuq fommu jirrakkonta meta kien f'sala grandjuża bil-qiegħda biswit il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Alfred Sant. Konna hekk ħafna nies u mbagħad wara Sant kien ħdejja, qalu li qabillu waħda l-Sant. U għatlu hekk kien, biklim ħelu, u meqjus, tferraħ il-kelb, l-ankel qattus, u tberretna n-nervus, għallu l-ankel fellus. George qasammana talba li jgħid kull filgħodu, ġisu meta nqum kmieni poġġi kliemek fuq il-sini. Talba li ilu jgħid minn meta kien żgħir u se jibqa' jgħid sa ma jħalli din id-dinja. Kif ix-xewqa tiegħu hija li jkun strument ta' ġid u juża kliemu biex ifarraġ lil batut. Wara snin iferraħ lil morda fl-isptarijiet, issa se jkun qed jagħmel l-istess fl-iswali ta' San Vincenz? Daqqa x-xemx, oħra rieħ, issa hekk kien għandi bżonn ta' ħafna mistrieħ. Huwa qiegħed huwa jgħid aħseb għalhekk noqgħod indul hemm walawx waħda din. Fuq kollox jittama li taqbiliet li wassaltu l-ħajtu kienu ta' ġid, għaliex kif qalu stess, il-ħajja mingħajr skop tiġi lob. Paċi u ġiet nixtieqilkom u ħajja tajba mill-aħjar u daqshekk biżiedna ta' nieqaf għax naħseb lill-ħinsar. Għax hekk naqbu sejrin hekk, issa dirġa' tiġi lek u biex ma ndjaqkom biżejjed daqshekk.